Għamilt sal-masters fi xjenza Malta. U bat tħalt fil-servizz barrani, Malti, ta' snin 60, illi kien jibatek tistudja barra wkoll. U allura għamilt sena u nofs nistudja Pariġi, id-diplomazija. Waqt li għamilt mbagħad 5 snin fi Brussell bħala diplomatiku, fimt li kellna bżonn bħala pajjiż ukoll li konna l-skills snajja ta' kif tmexxi organizzazzjoni moderna. U konkludejt li l-aħjar post kien biex titgħallem din ħaġa l-Istati Uniti. Ma allura tlaq tal-hemmhekk. Made in the USA, mela? Ukoll. So, għamilt masters fi xjenza li ma Physics. Fizika. Ġifiri, vera varjat spiex il-portfolio akademiku tiegħek. Mhux ħażin. Fizika, mbagħad studjajt id-diplomazija, mbagħad studjajt il-business management. Dak iż-żmien. Ħadd bħal da żmien Malta anki Malta. L-MBAs huma xi ħaġa normali, kulħadd jaf bihom il-Master Business Administration. Dak iż-żmien l-Istati Uniti kienu l-forti tagħhom, l-Ewropa kienu ma jafux daqstant bihom. Imma ovvja, kont indunajt illi minn hemm ċertu mod ta' kif l-Amerikani jagħmlu tmexxija tal-organizzazzjonijiet li xtaqta tkun tagħna wkoll. U jiena xtaqta wkoll taħdem mhux biss fuq livell privat, għax l-MBA, Master Business Administration, hija l-organizzazzjoni privata. Imma li trasferixxi dak it-tip ta' know-how għal kif jitmexxa gvern u kif jitmexxew l-organizzazzjonijiet ta' gvern. Allora tlaq tal-Istati Uniti u għamil dak li kelli nagħmel hemm. U għed ġejt lura Malta, ħadd ma kien għadu telaq fuq dik l-idea. U ħasbuni ekonomista li minix. Dak iż-żmien mhux biss Malta to be fair. Anki fil-kontinent Ewropew l-idea ta' MBA kienet għadha ġdida sew. Imma bil-mod tħalt biex nara x'nista' nagħti f'da sens.